Il-Gvern nida mill-ġdid il-programm VAST li permezz tiegħu persuni vulnerabbli jkunu jistgħu jitlu fid-dinja tax-xogħol. VAST li hu kofinanzjat minn fondi Ewropej u mmexxi mill-entità Jobs Plus ġimtejjeb 6 miljun euro mill-2021 lil hawn u issa b'investiment ta' 18 miljun euro se jkunu qed jingħataw lajnuna fost l-oħrajn persuni b'diżabilità dawk li faċċjaw sfidi ta' droga, ex-priġunieri, immigranti legali u oħrajn. Mill-2021 ġew mejjuna 2300 persuna minn din l-iskema, b'54% minnhom sabu post tax-xogħol. Madwar 1400 minn dawn kienu persuni b'diżabilità. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Internu x-xogħol Bajrin Kamilleri għalli dawn l-iskemet jaqtaw il-frott tas-suċċessi li Malta qed tikseb fil-qasam tas-suq tax-xogħol, bitkabbir ta' 5% f'rata ta' parteċipazzjoni fost l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. Dan meta rata ta' Malta qiegħda 82% kontra l-medja ta' 75% madwar l-Unjoni Ewropea u anke l-inqas rata ta' qatt fiż-żona euro. Irridu li anka huma jkunu parti mid-dinja tax-xogħol tagħna. Ix-xogħol qed id-dinjità. Aħna anke bħala partit laburista fil-gvern huwa importanti ħafna li naħsbu f'kulħadd u li kulħadd ikollu l-istess ċans f'pajjiżna illi hu wkoll ikun parti fid-dinja tax-xogħol. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi għalli dan hu eżempju ċar ta' kif il-fondi Ewropej jaslu għand in-nies, f'dan il-każ dawk li jsibu diffikultà biex jitlu fid-dinja tax-xogħol. Ma' fondi speċifiċi biex nagħtu aktar opportunità il-min forsi għandu aktar diffikultà biex jidħol fid-dinja tax-xogħol għaliex aħna nemmnu illi fil-waqt li rridu nkomplu noħolqu aktar opportunitajiet ta' xogħol irridu nassiguraw li jaslu għand kulħadd. Sadan it-tant il-kap eżekuttiv ta' Jobs Plus Silja Falzon tenniet lill-missjoni tal-entità responsabbli idejjem waħda li tgħin lil kulħadd jidħol fis-suq tax-xogħol u jibni ħajja ta' kwalità. Aħna nsibu li la darba jitlu fis-suq tax-xogħol dawn in-nies jikkwadanjaw isiru iktar indipendenti, iħossuhom qed ikunu iktar għandhom iktar dinjità fil-ħajja tagħhom u l-ġid li jsir minn proġetti bħal dawn mhux biss mal-individwu manka mal-familjari tagħhom, mal-familji kollha tagħhom.